Ġesu eżisti mhuwiex lucky charm illi għaliex għandna lilu magħna jfisser li aħna ma ħajġrilna xejn. Ġesu mhux lucky charm għall-Knisja għaliex ikollha l-Kristu allura xejn mhu se jiġrila, mhux ħatgħaddi minn maltempati. Ma jfissirx li għax qegħdin ma' Ġesu magħna fid-dajsa allura s-sejħa tagħna kollox ħajmur tajjeb fiha. X'inhi? Ma jfissirx li għax Ġesu qiegħed fid-dajsa tagħna l-evanġelizzazzjoni ħad tkun plain sailing. Ma jfissirx li għax Ġesu għamana illi aħna kollu sejjer imur tajjeb fejn jidħol il-ħajja tagħna ma' Ġesu. Le, eżisti, il-maltempata tiġi xorta waħda. Aħna qegħdin f'dan il-mument eżisti anke fil-ħajja tagħna, anke fil-ħajja tal-Knisja. Illi minn żmien għal ieħor il-Knisja tgħaddi minn ċerti maltempati, il-mewġ u tkun qawwi, taqliba kbira li tiġi fuqek f'daqqa waħda fil-ħajja. Uħut minnkom maħbubin tiegħi forsi għaddejjin minn dan il-mument fil-ħajja tagħkom. Forsi għaddejjin minn taqlib kbir li mhux faċli meta tgħaddi minnu fil-ħajja ħbieb. Forsi għaddej minn taqlib kbir fis-sejħa tiegħek. Int li int saċerdot. Forsi bħalissa għaddej minn taqliba. Tinsab imħawwaġ ġrat xi ħaġa u tiġilek tistaqsi fuq il-vokazzjoni tiegħek. Forsi qed taħseb għandek x'tibqa' fis-saċerdozju, qed taħseb għandek x'titlaq. Forsi għaddej minn taqliba dubji fil-fidi tiegħek minkejja li int saċerdot ġitek taqliba spiritwali kbira. Dubji fl-Ewkaristija, dubji fil-qrar, dubji fil-Knisja. Ma jfissirx li għax int saċerdot għandek il-Ġesu miegħek ma tgħaddix minn dan it-taqlib li għaddi minnu kulħadd hija. Forsi għandek taqliba spiritwali bħala saċerdot minħabba l-andament tal-parroċċa fejn qiegħed ambjent li forsi mhux dejjem jgħin lilek fil-ħajja personali tiegħek. L-istess il-miżżewġin maħbubin tiegħi. Kemm faċilment li minkejja jkollna l-Ġesu magħna, minkejja li mmorru qudies il-ħadd, minkejja li nitolbu flimkien, minkejja ngħidu rużarju flimkien. F'daqqa waħda tħoss taqliba kbira, mhux ta' taqlib li jiġi fuq iż-żwieġ, ma tistax tiftehim mal-mara mar-raġel, inkwiet ma tax minn fejn u ġejn, ħaġa taqla lill-oħra, ma tfal ma tistax tikkomunika, xogħol kollox jidher sejjer ħażin. Tiġik din it-taqliba u minkejja li inti titlob. Xorta tgħaddi minn dan il-maltemp, dan l-awġ fil-ħajja tiegħek. Jista' tkun is-saħħa tagħna l-mart. It-taqliba li tiġina f'daqqa waħda maħbubin tiegħi, filli orrajt fil-fdaqqa waħda aħbar żgħira tikka tawġieħ u tħoss li ħajtek ħadet xejra kompletament differenti. It-taqlib eżistijej tal-malafami, tal-gideb li jista' jsir fuqek. Tkun miexi f'ċerta direzzjoni, ittra anonima, rapport fals, gidba fuqek, illi titfek f'maltempata kbira, f'tħassib, f'inkwiet. Ija eżistijej, jista' jkollna taqlib fuq daw il-livelli. Sta tkun f'komunità reliġjuża f'daqqa waħda ġara xi ħaġa tħoss il-vokazzjoni tiegħek xejki, qed tixxejkiha, tiċċaqlaq mal-tempata ta' sejħa. L-istess fi żwieġ sta tkun għala xi ħaġa u s-sejħa tiegħek f'daqqa waħda tibda tiddubita ma jiena verament kelli niżżewweġ il-din il-da jew mill-żball li żżewweġt, no? Hekk il-maltempata madwar is-sejħa ixini fil-ħajja tagħna. Il-maltempati li jistgħu jqumu eżistej fl-evanġelizzazzjoni. Fil-li mixjin tajjeb qed nevanġelizzaw għandna proġett tlabna fuq u l-mulej konfermaħ nafu li għalla jrida imma jinqala minn kollox daqqa waħda biex dil-ħidma evanġelizzattiva donna tispiċċa, donna tiġi fix-xejn. Dal-maltempati għax dak ma jaqbilx mal ieħor għax il-grupp tfarrak, għaliex min qed imexxi ma kien sensittiv biżżejjed, x-xitan idaħħal dembu f'kollox u naraw maltempati fejn tidħol l-evanġelizzazzjoni. Jew f'daqqa waħda xi ħadd qabad miegħek, bida jippersegwitak meta qed tevanġelizza, jipprova jwaffqek milli xandar il-kelma talla. Maltempati jeżistej meta qed nevanġelizzaw. Kien faċilment li aħna eżistej dawn għaddu minnhom. U xi drabi jkunu maltempati jikbar minn tas-soltu, bħalma t-taqliba kienet kbira fuq dan il-baħar eżistej. U l-mowġ beda jattija d-dajsa. Beda jattija dam il-mowġ ma bedix jidħol bil-mot il-mot fid-dajsa. Le, beda jattija taf ġifiri. Ġifiri maġina kħet tħares lejn il-bahar inti u il-mowġ qed jatti d-dajsa. Ġifiri d-dajsa ma tibqax tidher. Dak tfisser jattija.
Dan ifisser eżisti meta t-taqlib l-inkwiet li ngħaddu minnu fil-ħajja tagħna jatti kollox ma tista' tibqa' tara xejn li fl-inkwiet f'ħajtek. Daqshekk hija gravi s-sitwazzjoni, daqshekk tista' tkun gravi eżistijej fil-mixja tal-ħajja tagħna it-taqlib li aħna ngħaddu minnu. Iżda Ġesu kien rieqed. Kif jista' jkun Ġesu jorqod eżistijej verament kellu nasa profonda. Kif jista' vera qabel kien għadu kif qatta ħafna ħini fejja il-morda u jipritka. Kif jista' jkun Ġesu jorqod quddiem dil-maltempata kbira li qed tatti d-dajsa. U aħna nistaqsu ma' mulej kif jista' jkun inti rieqed quddiem il-mar tiegħi? Kif jista' jkun inti rieqed quddiem it-tifrik ta' żwieġ tiegħi? Kif jista' jkun inti rieqed quddiem il-vakazzjoni tiegħi li qed titmermer? Kif jista' jkun li inti rieqed quddiem knisja li għaddejja minn tant mawġ minn ġewwa u minn barra? Kif jista' jkun li inti rieqed fil-parroċċa tagħna meta donnu ma nafx qed jiġri? Kif jista' jkun li inti rieqed fil-kunventi tagħna? Kif jista' jkun li inti rieqed fid-djar tagħna, fil-familji tagħna? Kif jista' jkun li inti rieqed f'pajjiżna bil-mewġ waħda wara l-oħra fuqna? Ġesu eżistijaj, jetem. L-iktar ħaġa importanti mhux jekk hux rieqed jew mqajjem minn mulej. L-iktar ħaġa importanti li Ġesu jetem u li aħna nibqgħu dixxipli tiegħu. Dak li Ġesu rid minnu. Jibqgħu mixi waraj anke fil-maltemp, anke meta hu donnu jetem u mhuwiex. Mhuwiex moħbi, mhux ma jistgħux jarawh, qed jarawh. Imma qed jarawh ma jagħmel xejn. U forsi din l-infriskatom l-apostli. Kieku mhux jetem bħal meta mar darb'oħra f'maltempa oħra Ġesu mar jitlob fuq l-oliet u ħallihom waħedhom, mhux jetem. Imma dan jetem u ma jagħmel xejn. Hawnhekk fil-mulej jaħraqna. Jaħraqna, ġibilna dimna ilma Ġesu, jekk nista' nużaw l-espressjoni għalih jħobna ta'. Ġibilna dimma ilma għax jetem u donnu ma jagħmel xejn, rieqed. Imraq doħra eżistijaj li tfakkarni fija fil-Bibja. Meta Alla raqqat il-bniedem, meta Alla raqqat il-Adam. Meta Alla raqqat il-Adam mhux biex Adam jibqa' rieqed, imma biex meta jqum Adam jiskopri lil-leva, jurih xi ħaġa sabiħa li jagħmel. U allura eżistijaj. Ir-raqda hija mument ta' azzjoni ta' Alla. Kemm meta Alla jraqqat il-bniedem u kemm meta jidher li jorqotu. Alla jkun qed jaħdem xi ħaġa fiskiet. Id-disċipli resqu fuqu għajmuha qalulu salvana mulej se nintilfu. Alla post li kienet fatta, aħna se nintilfu. Għax daqse kbir lawċ, no way out, mulej maw soluzzjoni oħra li faħna nintilfu. Mulej iż-żwieġ tiegħi spiċċa. Mulej ara se tagħmel, il-parroċċa tiegħi ħatfalli, is-saċerdozzu tiegħi ma naf se jiġri minnu. Il-ħajja tiegħi ma naf se tkompli. Il-Knisja ma nafx fi xini sejra. Mulej mir-raqda tiegħek ejja għamel xi ħaġa. Hekk dan it-talb eżistijaj, din il-karba li nduru lejn Ġesu bħala Salvatur. Għalqas l-apostli eżistijaj irrikonoxxu li Ġesu seta' jsalvhom f'dik is-sitwazzjoni. It-tweġiba ta' Ġesu tiġina daqsxejn b'mod sorpretendi, din il-biża' kollu għalfejn. Fejn il-fidi tagħkom. Imbagħad wara Ġesu iwaqqaf il-maltempata. X'inhi l-ewwel ħaġa li jagħmel Ġesu? Li jindirizza l-biżat ta' ġewwa fina. Imbagħad ifejjaq il-maltempati isikket l-awġ ta' barra. U aħna maħbubin tiegħi rridu nirrealizzaw xi drabi Ġesu jdum ma jaħdem fil-ħajja tagħna, għax Ġesu jaħdem minn ġewwa l barra mhux minn barra l ġewwa. Ġesu timslek il-biżat tiegħek, għalfejn qed tibża? Għalfejn qed tibża? Meta jien qiegħed f'ħajtek, għalfejn qiegħed tibża? Meta jien qiegħed hemm, għalfejn qiegħed tibża? Forsi din għalina tidher il-loġika razzjonali ma mulej x'qed tippretendi li ma nibżax meta tnara il-mawġ letteralment qed jerreq id-dajsa tiegħi, tippretendi li jiena ma nibżax meta tnaraw li qegħdin jitfarku żwieġ tiegħi jitkisser, is-saċerdozzju tiegħi ma nafx fejn hu sejjer, il-parroċċa ma nafx kif qed nara, l-komunità tiegħi titfarrak, tippretendi li jien ma nibżax? Hija Ġesu qed jgħidilna xi ħaġa ħafna profonda. Intom mixin warajja, tinsewx disċipli tiegħi. Intomx f'kontroll tas-sitwazzjoni tagħkom. Il-biżat fina ħafna drabi jiġu għaliex aħna nitilfu l-kontroll fuq is-sitwazzjoni. Aħna rridu dejjem il-kontroll tal-ħajja tagħna.
U mhux faċli għal ħadd minna mhu faċli maħbubin tiegħi. Biex il-kontroll ta' ħajjitna fil-verità nagħtuh il-Ġesu mhijiex faċli. L-ewwel wieħed għalija bil-kliem ngħiduha. Ma mhix faċli din il-biża' li Ġesu qed jindirizza. U tikkontrollaw ħajjitkom, intom imxu warajja u ħallu fidejja. Dan is-sens ta' biża' li Ġesu qed jitkellem minna. Ġesu ma rdikx tmur din li cliffs u tkun ħataqa' u ma tibżax li ħataqa', mhux dak li qed jgħidilna. Il-biża' meta aħna tlifna l-kontroll mis-sitwazzjoni f'ħajjitna. Irridu nibqgħu nemmnu li anke Ġesu jekk uriqet u he still in control fil-ħajja tagħna. Mhijiex faċli, inti immaġina tkun qiegħed fuq ajruplan u l-pilota rieqet u tibqa' temmen li l-pilota huwa dak li qed imexxi l-ajruplan, jew il-kaptan ta' vapur rieqet u tibqa' temmen li hu qed imexxi il-vapur u mhux ir-riħ fejn qed jieħdok. Mhix faċli. Mhix faċli, però din il-fiduċja sieħa li Ġesu jixtieq li aħna jkollna fih. Kemm inkunu sbieħ eżistijej, kieku aħna kienna nafdaw u nemmnu f'Ġesu b'dan il-mod li nagħtuh il-kontroll totali tal-ħajja tagħna quddiem il-mart, quddiem il-kriżijiet, quddiem il-fallimenti, quddiem id-dubi, quddiem il-mumenti jibsa. Li Ġesu jibqa' u jikkontrolla. U se jmexxi. Ġesu rid jgħaddihom din l-esperjenza. Ġesu biex jgħallimhom kif iħallu lilu f'kontroll ta' kollox għaddihom minn din maltempata rieqet fiha hu biex jurihom din ħaġa. Tibqgħux tibsaw, ħallu lili jien f'kontroll ta' kollox. Isma' Ġesu jgħidilek, jien f'kontroll tal-parroċċa tiegħek, jien f'kontroll tad-Djoċesi ta' Malta u Għawdex, jien f'kontroll tal-Knisja fid-dinja kollha, jien f'kontroll taż-żwieġ fallut tiegħek, jien f'kontroll tal-fallimenti ta' wliedek, jien f'kontroll tal-evanġelizzazzjoni li qed tagħmel, jien f'kontroll tas-sejħa tiegħek, jien rid immexxi mhux int. Ejjew illum eżistej nilqgħu din is-sejħa ta' Ġesu u nħallu lilu, mhux speċjali maħbubin tiegħi. Kelma ta' faraċ u koraċ intom il-koll li għaddej momenti jibsa u forsi tħossu l-mulejn jesikom mhux qiegħed hemmhekk. Emnu li Alla timexxi l-istorja tal-ħajja tagħkom anke jekk jidher li huwa rieqed f'ħajjitkom.